5 Kolumbjani ġew ripatrijati lejn pajjiżhom wara li nstabu ħatja li ppreżentaw kuntratt ta' kirja fals lill-Awtorità Maltija Identità dik li kienet Identity Malta. Huma ammettew li ppreżentaw dan id-dokument bilan li jkunu jistgħu jaħdmu f'pajjiżna. Il-prosekuzzjoni qalet li dan kien l-uniku mod biex fil-każ tagħhom l-akkużati jiksbu permess ta' residenza f'Malta. Fil-qorti xed ukoll uffiċjal ta' identità li stqar kif il-kuntratt ippreżentat ġibet għajn l-uffiċjali hekk kif il-5 persuni kellhom l-istess indirizz skont id-dokument illi huma ppreżentaw. L-akkużanti wieġbu li huma ħatja l-akkużi miġġuba kontrihom. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud qalet li pjena ta' ħabs effettiva ma kienitx l-aktar soluzzjoni li tagħmel sens fid-dawl li l-akkużati ġew sfruttati u ma ħallsux it-taxxi dovuti. Għaldaqstant il-qorti ħeġġet l-investigazzjoni fl-aġir ta' persuni oħrajn li jisfruttaw barranin għar-reba tal-flus. Dan fil-waqt li l-qorti notat kif m'għandha xejn kontra dawk li jaħdmu jaqilgħu l-għajxin tagħhom b'mod diċenti iżda ċanfret lil dawk li jisfruttaw lil ħaddieħor. Fid-dawl ta' dan kollu, il-qorti kundannat lil barranin għal sentenza ta' 6 xhur ħabs sospiżi għal sentejn u ordnat ir-repatrijazzjoni tagħhom. Charlotte Camilleri ta' 41 sena nżamm arrestat wara li ġie mixli li qabad karozza. Il-każ seħħ nhar is-16 ta' Ottubru fi triq il-Ġnien f'Santa Luċija wara li daħal rapport għand il-Pulizija li kien hemm karozza li qiegħda taqbad. Camilleri kien akkużat ukoll b'serq ta' ram minn fabbrika. L-akkużat ġie arrestat mill-Pulizija wara li elevat filmati maħuda mill-kameras ta' sigurtà li juru li l-akkużat allegatament jitfa' fl-ixkun tal-plastik taħt karozza jagħmel ftit passi lura u jagħtih in-nar permezz tal-ajter. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat tal-Asta Joe Mifsud żamm lill-akkużat arrestat wara li wieġeb li mhux ħati tal-akkużi miġġuba kontrih. Dan fil-waqt li l-qorti ħeġġet biex jiġi identifikat min kien il-moħħ wara ir-reat. Raġel ta' 44 sena minn Ħalaxa ingħata sentenza sospiża wara li xtara punt tal-ħadid minn barra minn fuq l-internet u wasallu bil-posta. Il-każ imur lura għal 5 ta' Jannar li għadda meta uffiċjali ta' dwana interċettaw il-pakkett tal-akkużat u ġie mixli bl-importazzjoni ta' arma regolari li tinsab fil-lista ta' armi projbiti fil-waqt li ġie akkużat ukoll li froda lill-gvern għax ma ħallasx id-dazzu dovutu u t-taxxa fuq il-valur misjud. L-akkuża ġiet irtirata wara li saru l-ħlasijiet dovuti. Fid-dawl l-akkużat ammetta l-Maġistrat Kevin Azzopardi ikkundanna 3 xhur ħabs sospiżi għal sena fil-waqt li ordna lill-konfiska tal-pont tal-ħadid.